Saret ħsara kbira lejn il-poplu Malti Wawċi b'din il-ħadma li saret bejn il-Gvern u Vajtis, tant illi kważi f'kull paġna tas-sentenza intużat il-kelma frodi. Hekk rimarka Joseph Vella l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers wara li t-tnejn filgħodu l-Qorti tal-Appell ikkonfermat is-sentenza tal-imħallef Francesco De Pasquale li ngħatat lura fl-24 ta' Frar li għadda, fejn ikkundannat id-dil fraudolenti u skandaluż ta' 3 sptarijiet li ngħataw mill-Gvern lill-kumpanija privata Vajtis u sussegwentament Stewart. Waqt il-programm NetLife li xandar minn quddiem il-Parlament, Joseph Vella sostna li l-miljuni li ntremew f'dan id-dil setgħu intużaw ferm aħjar. Iżda lan tal-Gvern ma kienx li jħares l-interessi tal-poplu jew tal-unions għaliex rid li tal-qalba jkomplu għaddejjin bit-tir tagħhom. Budget wieħed ġieli għaddejna 80 miljun. 80 miljun aħna ġieli nkunu qed nagħmlu proposti bi 80 miljun bħala UHM għal-budget ikun fih xi 10 proposti, 15 proposta li jiswew 80 miljun. Aħna llum il-ġurnata bi 80 miljun tajjeb, forsi konna nistgħu nkunu f'pożizzjoni li l-kola ntuha b'xejn. Mux il-Gvern lejlet il-budget għaddu ma deċidiex jekk il-kola ma jibqax jisraq minnant il-ħaddiema it-taxxa minn fuqha meta m'għandix kun taxxabli. Għaliex? Għaliex 80 miljun wara 80 miljun ħriġna lil daw in-nies għalfejn għatlek illum tieħu nifs. Għaliex jiġu momenti tinsewx maħna li konna mdaħlin b'xi mod jew ieħor f'din is-saga inna snin għaddejjin. Min-naħa tiegħu Martin Balzan, il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba, insista li l-aktar ħaġa inkwetanti u ta' dispjaċira li huwa l-ħaddiema kollha tal-isptar illi kemm il-Gvern Laburista kif ukoll l-Avukat tal-Istat baqgħu sal-aħħar jaqbżu għal Stewart. Fil-fatt propju ftit sigħat wara d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell fil-każ tal-isptarijiet fejn instabet kollużjoni bejn il-Gvern, Vajtis u Stewart kontra l-interessi nazzjonali, il-Prim Ministru Robert Abela reġa' ddefenda lill-kumpanija Stewart u qal li dawn taw servizz. F'dak li hu infrastruttura mela meta inti tmur l-isptar u ġej bżonn l-isptar, hemm 400 miljun naqsin, xi jfissru? Ivri għawdex parti bira mill-isptar, mux tal-li mux sptar, u kundannat. Laqqas biss tista' tidħol. Mater Dei m'għandniex sodod biżejjed. Ħafna nies jitlu f'sodod li għalhem privatezza biżejjed, la hemm fejn jinħaslu, la hemm kif fejn jibidlu, la hemm twieqi, la hemm dawl, mhux qed ngħidlek ma jagħmlux sew l-awtoritajiet tal-isptar għax trid tiddobba li għandek. Imma aħna il-pazjent nippretendu l-aħjar. U l-aħjar mhux qed jgħid. Min-naħa tiegħu l-Editor-in-Chief tat-Times Herman Grech sostna li l-Gvern spiċċa mitlu fi froġa li ħawwat huwa stess. U għadda dawn il-kummenti waqt ix-xandira speċjali li wassal Net Television eżatt wara d-deċiżjoni tal-qorti. Ovvjament irdu naraw min kien eżattament warajja biex forsi jdaħħal xi ħaġa fil-but u inti meta għandek froġa fil-bidu daqsxejn diffiċli biex tagħmilha xi ħaġa riċetta appetituża 10 snin wara le, ħadd kompli tafex fiha. Allura issa letteralment jien qed nara bħalissa gvern mitluf ma jafx se jaqbad jagħmel bdil issue. U ovvjament issa r-rwol ta' kulħadd biex jara min kien responsabbli. Intant f'din l-istess xandira, il-ġurnalista l-Malta Today Kurt Sansones sejjaħ id-deċiżjoni tal-qorti bħala deċiżjoni landmark għaliex il-proġett tal-Gvern ma' Vajtis kien wieħed mill-proġetti ewlenin ta' amministrazzjoni laburista li kellu jġib investimenti kbar fis-settur tas-saħħa. Iżda minflok kien maħsub mill-bidunet sabiex imur ħażin u jinganna lill-poplu kollu. Fuq livell politiku, Robert Abela jrid ipoġġi bil-qiegħda u jara in-nies li kienu b'xi mod jew ieħor involuti f'dan id-dil tul dawn is-snin. Dawn huma n-nies li l-qorti qed tindika li kienu responsabbli għal kollużjoni u allura hemm bżonn jittieħed deċiżjoni li dawn jekk għadhom parti mill-Gvern ma jibqgħux parti mill-Gvern, jekk għadhom parti mill-Partit Laburista ma jibqgħux parti mill-Partit Laburista. Dik hija fuq livell politiku. Però naħseb hemm livell ukoll ħafna iktar serju fuq livell ta' kriminalità, jekk hix kwistjoni ta' xi ħadd li kiser il-liġi. Desiree Grech, Net News.